Dawn huma filmati esklusivi li juru telqa xokkanti li nsaffi għall-isptar San-Luqa. Krutanet News irnexxu li jidħol fil-binja tal-isptarijiet San-Luqa u Kering Grek u ffilmja filmati mill-iktar xokkanti ta' telqa u abbandun, herba fil-veru sens tal-kelma kif jiġdu dawn il-filmati. L-istess sptar li suppost kellu jsir investiment qawwi fih minn Vitis Global Healthcare u Stewart Healthcare u li kellu jwassal biex fih ikun hemm xejn inqas minn 400 sodda ġdida għal pazjenti Maltin. Imma dawn il-filmati konfermaw bl-aktar moċċar li xejn minn dan l-investiment ma sar, anzi l-binja tal-isptar San-Luqa tħallit litteralment tiddeterjora b'telqa ta' saqqiet fuq xulxin u għamara imkisra u mwadba fuq xulxin. Xejn dawn il-filmati esklusivi ma jiddeskrivu aħjar mit-telqa li hemm fl-isptar San-Luqa li ma telqa l-gvern ta' Roberta Bela għadu qed jibqa' jiddefendi. Għall-ewwel il-gvern kien jagħti lil Vitis u l-Stewart is-somma ta' 30 miljun euro fis-sena, fejn din imbagħad telet għal 60 miljun euro, 7 miljun euro u din is-sena Roberta Bela u l-Kabinet tal-Ministri tiegħu approvaw lotja ta' 80 miljun euro, dejjem minn fuq dar it-taxxi tal-poplu Malti wawċi. U dawn il-filmati li qed issegu huma xhieda ta' din is-serqa fid-dawl tax-xemx u ta' dan id-dil li l-Gvern Laburista għamel mal-barranin li għadhom qed jisirqu lill-poplu Malti wawċi sal-lum. Intant il-Partit Nazzjonalista fis-qarrija qal li dawn il-filmati esklusivi konfermaw dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jgħid għal dawn l-aħħar snin li l-isptarijiet San-Luqa, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ma kellhom qatt jingħaddu f'idejn min ma kellu l-ebda idea dwar kif jitmexxa sptar jew kif joffri servizz ta' saħħa mill-aqwa.